F'tem ta' satejn mid-deċiżjoni oxxena li ħa l-Eżekuttiv Nazzjonalista tajt ir-reżenja tiegħi. Dan huwa kliem Herman Farrugia, ex-kandidat nazzjonalista, li ħabbar kif irreżenja minn membru mill-Kunsill tal-Kulleġġ tal-Kandidati tal-Partit Nazzjonalista. Farrugia saħa li għamel dan anke b'appoġġ sħiħ lejn Kevin Kutajjar li mħax is-siġġu parlamentari ta' David Stellini b'żewġ voti biss. Fitra ibsa li kiteb lill President tal-Kulleġġ tal-Kandidati tal-Partit Nazzjonalista Charles Selvaġġi, Farrugia qal li f'140 sena ta' storja il-Partit Nazzjonalista issa jinsab f'qagħda irrelevanti. Fl-ittra tar-riżenja qal ukoll li għalissa se jżomm it-tessera tal-partit f'każ li t-tmexxija tal-partit ikollha id-diċenza u tersa għal vot ta' fiduċja. Dan il-kliem kompla jitfa' pressjoni fuq Delija biex iwarrab wara li anki Markent Nisamut irreżenja minn President tal-Eżekuttiv għalkemm hu qal li ma kellu l-ebda sem fil-kampanja elettorali li waslet għall-ikbar telf elettorali xorta ħass li għandu jerfa' ir-responsabilità politika. Dan botta ċara li it-tmexxija tal-partit fosthom tas-Segretarju Ġenerali Clyde Puli. Dawn l-aħħar żviluppi brabta ma' riżenja ta' Herman Farrugia komplu juru kemm il-firda fil-partit komplet teskala, persuni li ilhom jimmilitaw sew fil-partit u kienu parti minn ħolqa importanti fil-partit dik li tħejji il-kandidati nazzjonalisti issa m'għadhomx iħossuhom komdi jaħdmu fil-Partit Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.